Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech qal li biex wieħed jitkellem dwar il-futur tal-Ewropa l-ewwel irid jindirizza dak illi qed iħasseb verament lic-ċittadini tagħna fil-ħajja ta' kuljum. Tenna li hemm ċittadini li dak illi qed jolqothom huwa kif ser ilaħqhom għall-ħajja, hemm oħrajn li jħossu illi qed jagħtu wisq flus waqt li oħrajn bħal ċittadini Maltin qed iħabtu wiċċhom regolarment ma' realtajiet bħal l-immigrazzjoni irregolari. It-tħassib taċ-ċittadini inkluż dwar l-immigrazzjoni irregolari irid ikun solvut b'mod kollettiv dan fil-waqt li meta l-Unjoni Ewropea tieħu pożizzjoni fuq kwistjonijiet bħal dawn għandha tara x-xeffett se jkun hemm fuq kulħadd, speċjalment fuq ċittadini tal-pajjiżi l-aktar milquta. Punt ieħor li enfasizza dwaru d-Deputat Prim Ministru fi Spanja kien il-ħolqien taktar impjiegi għaż-żgħażagħ li reġgħet tqajjem fuq livell Ewropew bid-diskussjoni fuq il-jud garanti. Illa għalli kienet organizzata mill-Ministri għall-Affarijiet Barranin Spanjol u Ġermaniż saret fuq jumejn inkludiet indirizz mill-Prim Ministru Spanjol Mariano Rajoy kif ukoll sessjoni flimkien mal-Prinċep Filippu ta' Spanja. Id-Deputat Prim Ministru Malti Louis Grech kellu anke għadd talaqat informali ma' numru ta' ministri fejn diskuta temi kurrenti fuq livell Ewropew u Mediterranju inkluż l-immigrazzjoni irregolari.